Grazzi da dan l-istaġun li qed ngħix fih. Spiritu Santu kellimni, għatini revelazzjoni u kompli jaħdem fija f'dan l-istaġun. Għacċa da kollu li mhuwiex ġej minnek Spiritu Qadis. Ikkonsagrani, niddedika li l-nifsi totalment u kompletament għalik. Grazzi li ħadet mani u ħad biddilni u ġeddidni. Irċivi glorja u nur mulej. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Ġwanni kapitlu ħankompli nitkellem fuq dinja sena ta' aktar. This is the year of more. Issa, dik hija l-kelma li rċivejt jiena. Xi ħaġa interessanti u di mhux għax smajtu, però wara ftit jiem smajt il-pastor ieħor li nħobb nisimgħu u qal this is the year of the overflow. More overflow. U ma l-istess. Halleluja. U din il-knisja partikolari u żewġ ministeri li nħobb insegwi itnejlu ma' għaddejn bħalissa minn żmien ta' sawm u talb tal-kongregazzjoni. Però ħanejt xi ħaġa wkoll spiritwalment għax ħassejtni li żammejt daqsxejn lura d-darba l-oħra. Għax I don't like to be a bringer of bad news. But I believe that this year will be a year of great shaking, brothers and sisters, in the world, and in our nation, and in Europe. Fil-spiritu tiegħi ħassejta u ma xtaqx ngħidha għax isa ma tantx tħallilek Toma sabiħ, imma nħoss li f'din is-sena ħajkun hemm ħafna ċaqliq, ħafna xekjaturi. Però żommu għajnejkom fuq il-mulej. Żommu għajnejkom fuq il-mulej. Dak li Alla għandu għad-dinja u dak li Alla għandu għal-Knisja ma mhux istess ħaġa. L-importanti hija li tkun verament inti l-Knisja. Amen. Imma verament nemmen li din is-sena ħajkun hemm xekjaturi kbar fid-dinja. Però peress li nemmen li Alla qatt ħanida bl-Ingliż. Peress li nemmen the devil can never outdo God. Fimtu għadi? Xi tfisser di? Thank you tal-li għetli. Ġifieri x-xitan qatt ma jista' jagħmel xi ħaġa iktar milli Alla ħajamel. Ġifieri jekk ix-xitan ħajamel xi ħaġa u l-għadu qed jagħmel affarijiet biex ifixkel u jkisser, Alla dejjem jagħmel iktar. Ġifieri Alla mhux ħajqgħod hemmhekk u jħalli x-xitan jagħmel iktar milli qed jagħmel Alla. Qed tifhem? Da bħal ma tgħid l-Iskrittura fejn id-dlam joktor, fejn id-dnub joktor, hemm toktor iktar il-grazzja, mhux inqas. Allora fi żmien tat-diffikultajiet, fi żmien tat-ċaqliq, tax-xekjaturi u tat-challenges u tal-isfidi, jekk inti żomm għajnek fuq il-mulej jagħmel iktar. U mbagħad inti tkun tista' tgħid u tiddikjara mal-qaddisin mhux tas-sema, speċjalment il-qaddisin tal-art. Li tista' tgħid imbagħad li dak kollu li għadu għamel Alla dawru għall-ġid tiegħi u għall-glorja tiegħu. Amen. We are not the church going down, we are the church going up. Il-poplu Talla mhux River of Love biss, ma l-poplu Talla biss huwa msejjaħ biex imur u jola. Qed tifhem? L-unika darba jiena u inti nitbaxxu hija meta aħna niżgħu l-kubtejna quddiem ir-Re. Imma anke meta titbaxxa hemmhekk Alla tjollik. Amen. Fl-ewwel Ġwanni kapitlu 4 dawn huma l-iskritturi li l-mulej poġġieli fl-ispirtu tiegħi. Din is-sena dawn huma l-iskritturi li ħankun qed nuża ħafna u nħeġġiġkom biex intom timmemorizzawhom. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4. Inħeġġiġkom titilfux il-weekend. Issa saħħwa naf waħda mill-barkiet li River of Love għandha xi kultant taħdem kontra tagħna stess. Għax aħna għandna 100% employment rate. Xiġifieri taħdem kontra. Għax ġifieri għandna ħafna in-nies kollha ta' River of Love kollha jaħdmu. Ġifieri m'għandniex problema bħal m'hemm knejjes pereżempju barra Malta nofs il-Knisja qiegħda. Hemm l-Italja tmur Palermo hemm ruxma ta' nies qiegħda.
Malta ningrazzja l-mulej m'għandniex dik il-problema, ma fl-istess ħin, meta inti għandek il-barkijiet jiġri ħafna mid-drabi inti titbirek finanzjarment, imma qgħod attent li mhux li titbirek finanzjarment, tispiċċa titbiet mill-commitment tiegħek tal-mulej. Għax imbagħad il-barka qed issir seħħta. Allura naf li hawn nies li jkollhom ix-shift hawn min jaħdem bit-3 shift u xi kultant nara hawnhekk darba fil-15, xi kultant kan darba fix-xahar, which is a pity. Kif jista' jkun tisservivja Malti-Ingliż bimkisser, tkampa fil-Kristjaneżmu tiegħek meta inti x-xirka dejjem qed naqqasha. U ħanilkom aħwa, ħanilkom x'għamel. Inni Kristjan 23 sena. Qatt ma ħares lura, qatt ma d-ġimgħa u qatt ma rridx imur nixxierek. Anke meta sifirt ukoll fit-tixxirka. Però nista' ngħidilkom 100% kulħadd li jieqaf jixxierek kollha jiġġarraf. Kollha jiġġarfu. Anke ikunu qed jiġġarfu jittolleraw il-ħażen u d-dnub, u d-dnub mhux bil-forsi ngħidlek pornografija, jista' jkun offense, unforgiveness. Sewwa qed jiġġarfu u qed jaqraw il-Bibja. Ħanejdukom xi ħaġa powerful. Ġesu ma qalx il-fidi tiġi permess tal-qari. Ġesu qal il-fidi tiġi permess smigħ. U jekk inti m'intix tixxierek fejn qed tisma' l-kelma ħajja tal-mulej. Qed tiekol. Qed nagħmilkom profezija, ħadd tmut spiritwalment. U tispiċċa tittollera ħafna affarijiet li meta kont qed timxi mal-mulej inti ma kontx tittollera. Meta inti tkun qed tiġġarraf jew qed tiġġarrab jew għaddej minn test, mhux aħrab mix-xirka, mhux aħrab mill-Knisja, anzi jiġri lejn il-Knisja, għax Alla jkun qed jagħti kelma minn fuq il-pulptu. Sewwa, u ovvjament il-predikatur 99.99% ma jkollux lilek f'moħħok imma Alla jkun qed jitkellem lilek. U tkun il-kelma tas-salvazzjoni tiegħek. Allura għal dawk li intom taħdmu, grazzi il-mulej li għandkom xogħol, però almenu provaw għamlu sforz darba fil-ġimgħa tidilfu x-xirka. Ma naf l-ebda komunità aħna oħra Malta u ftit li xejn naf fid-dinja li jintaqgħu daqskemm nintaqgħu aħna. 3 main services plus talb kuljum. Qas naf xirka oħra Malta ma nafx il-ħadd. U l-istess, l-Amerika l-istess, anke knies kbar ta' titkellem. Ġifieri verament intom għandkom hawnhekk tant għandkom availability biex tikber jekk trid. U ħaġa oħra, kif tista' inti ħanidilkom aħwa. Alla Kristu ma lilek ma ġiex Ġesu ma sarx ma ġiex hawnhekk biex isir kapoljat biex inti ġast tiġi il-Knisja. Okej, kulħadd jgħid warajja Spiritu Santu kellimni. U l-Ispiritu tal-laqal qed inkellmek. Kristu Ġesu ma ġiex mill-ġenna sar bniedem, twilet bej il-bejjem, twilet fil-faqar, mhux għax ma kienx jaffordja, għax ma kien hemmx post il-bibja tgħidlek. U spiċċa sar akkapuljat fuq sali palina biex inaw inti ngħidu ħammur neħli sala. Għodu attenti għax tispiċċa bl-istess rutina li kon bdejt qabel ma ġejtaw, erġa' tispiċċa terġa' tirrepetija. Żomm almenu kuntatt mal-ġisem ta' Kristu mill-inqas qed ngħidilkom almenu ġimgħa fil-darba fil-ġimgħa jekk hemm ħabba xogħol. Issa, tieni ħaġa. Jekk inti tikber fil-ministeru, kemm minnkom tixtiequ tikbru fil-ministeru? Jiġifieri meta jgħidlek fil-ministeru, jiġifieri inti taqdi lil mulej. Issa kull wieħed minnkom għandkom żewġ ministeri żgur. Għandkom ministeru fil-Knisja u għandkom ministeru fid-dinja. Tidnejlkom xi ħaġa? Ħara ġejja, rivelazzjoni, iftaħ widnej. Ħafna Kristjani jixxirku iktar mal-prostituta tad-dinja milli mal-arusa ta' Kristu. And the Holy Spirit is speaking. Taf xejdu li ħafna Kristjani
Mhux parti minn dix-xirka biss, ta' minn ħafna fix-xirka tar-rebellużi jgħidu l-Bibja qegħdin dawk. Did you hear it about in the Bible? And the fellowship of the rebellious, it's in Proverbs. Jgħidu imma jiena nitkellem ta' ma' Ġesu. M'għandix għalfejn iġi l-fellowship, jiena ġas jiena u l-mulej u meta nkun fi triq jekk ikolli opportunità nkellimhom il-mulej fuq. Sena, jiġifieri, orajt titkellem ma' dinja fuq Ġesu u ħanitkellmu din is-sena jekk għalejda l-waqt irid nagħmel sensiela ta' tagħlim fuq l-evanġeliżmu biex tilbaħ l-erwieħ. Xwara kollox aħna nagħmlu s-sawm u t-talb biex nirbħu il-Malta għal Kristu. Imma parti minn hekk. Tajjeb li inti titkellem fuq Kristu mad-dinja u dak huwa d-dmir tiegħek huwa kmandament minn Kristu. Mhux minn Gordon. Imma immaġina kieku jiena Gordon dejjem biss nevanġelizza biss fid-dinja, dejjem inkellem biss id-dinja. Taf x'qed nagħmel? Id-dinja Alla jsejħilha il-prostituta. Naf li hemm reliġjon falsa li tgħidilha il-prostituta. Il-Knisja li qalbita lil Kristu ma baqax fidela Kristu tissejħ il-prostituta. Imma d-dinja hija l-prostituta. Mela inti tqatta' ħafna ħin mal-prostituta. Imma mal-arusa ma tqattax ħin. Jew ftit li xejn. L-Ispirtu Santu qed jitkellimkom magħhom. Forsi tgħid li jiena naf un pasta jiena niġi hawnhekk regolari, nitlob mela praise God mhux għalik. Però jista' jkun jiġi żmien li jkollok bżonn tirriżmaq ħafna karra. Allura, inħeġġiġku, inkoraġġu lill-aħwa li waqgħu f'din il-kategorija. Illum il-mulej fakkarni skrittura f'Revelations chapter 3. Fejn Ġesu jgħid, inni ma jipritka fuq għadi, ma fejn Ġesu jgħid li l-Knisja tiegħu jekk inti ma tkunx jew taħraq, jew kiesaħ, imma tkun fitel, Ġesu qal jien nobsqok lill-Knisja qal dik mhux lid-dinja. Kemm hawn Kristjani li naf, ħafna wkoll jgħidu li huma parti mir-River of Love. U birdu. Jekk imbritt, you are in danger, brothers and sisters. U bħala Kristjan m'għandek skuża għax Kristu għamel diġà kollox għalik. Bħala River of Love m'għandek skuża, tagħlim hawn ma jonqos. Fejn tista' topera u sservi hawn ma jonqos. Mberkin dawk li jiġu River of Love, u msiken dawk li jiġu River of Love. Għax il-kelma ta' fuqha, il-verità smajtuha, il-kontabilità hija akbar. Il-barka jekk tobduha tkun ikbar. Toħdux for granted jansra. Allura jekk inti trid verament twettaq, Alla għandu pjan għalik. Kull wieħed minnkom Alla għandu pjan għalik. By the way, da ma kelli xejn minnu f'moħħi biex ngħidu l-lejla. Kollu xejn verament daqqas kelma minnu ma kelli. Ġifieri verament qed inħoss b'onestà l-Ispirtu Tali titkellem. Alla għandu pjan għalik. U l-pjan tiegħek ta' fejn twettqu. Fil-ġisem ta' Kristu kif tista' l-mulej jwettaq il-pjan li għandu għalik jekk inti m'intix tkun dak l-organu attiv, vitali, committed, fid-deal, faithful, fil-ġisem ta' Kristu. Sekk inti taħdem, għajd grazzi mulej li tajtni x-xogħol. Imma titbieċ mill-mulej u titbieċ mill-xirka. Pero ħanejlek 100% xħajġrilek. Il-moment li titbijat mill-xirka, you will titbijat mill-mulej. Għax il-ras Ġesu u ġismu, il-ġism ta' Kristu, mhumiex żewġ entitajiet jaħdmu għal-rasu, it-tnejn jaħdmu flimkien. U armata, żarmata, iktar twettaq il-pjan tad-demonju mill-pjan tal-Missija.
Jekk hemm issue, salvija. U bħal mettilkom fil-bidu, kull knisja, kull ġema, ġili jettilkom dal-kliem, imma hemm il-knisja globali fid-dinja. U għandek il-knisja lokali. Kull knisja lokali għandha l-kondattur, il-conductor. U għandu l-orkestra. Għandek l-orkestra u għandek il-choir. Wara Kristu, kull kondattur huwa l-pastor ta' dik il-knisja lokali. U kull knisja lokali timxi bl-istess qalb, bl-istess viżjoni, bl-istess ħsieb, bl-istess għan ta' dak il-kondattur lokali. Inti ma tistax tiġi ġoddin il-knisja, tiġi ġvi mhux tiġi tattendita. U għandek viżjoni tal-kondattur ta' knisja jinnaf x'imkien ieħor. Jekk m'għandekx dik l-istess viżjoni ta' dak il-kondattur, inti tkun qed tikkontribwixxi għad-diviżjoni. Kull ġema hija hekk, kull ġema. M'hemm l-ebda ġema li mhix hekk. Kull ġema biblika jitkollhom l-istess viżjoni tal-pastor jew tal-apostlu ta' dik il-ġema. Meta kont jiena Rejma jien għandni Rejma. Sewwa, ma meta kont qed inservi taħt il-pastor tiegħi Kenneth Hagin, x'jidher li jien taf kemm kien jiswa? Kulħadd jgħidha warajja, 0. X'naħseb jien taf x'kien jisma'? 0, ma jiswa xejn. Għaddef moħħa. Alla poġġinni hemm, kien hemm staġun fejn jiena qdejt u ma kelli l-ebda ħsieb li ħanitlaq. Kont hemm ħanibqa' għal Omri. Sakemm nbagħt il-mulej għalli mur Malta. Sewwa, u li kieku għadni ngħix l-Amerika, kieku sallum il-ġurnata bħalma jafna jagħmlu ministeri. Rejma hija their home church u mbagħad jivvjaġġaw, jivanġelizzaw, imorru jgħallmu, whatever, missions, u jerġgħu jiġu lura Rejma. Jistgħu jkunu anke anointed iktar mill-Pastor Hagin, u hemm ħafna, believe me. But they will come and sit under Pastor Hagin. That's the father of the house. What do you expect? Hello. Please, ifmuhom dawn l-affarijiet, dawn huma prinċipji tas-saltina. U dawn huma l-prinċipji kif il-Knisja tikber u timmatura. Amen. Però meta taraw aħwa li mhux qed jiġu river of love, it's not a good sign. It's not a good sign. And can I declare something boldly to you, very clearly? Something is not right. 100%, I bet all my money on it. Something is not right. Or it's not of God. Mux min Alla. Spiritu Qaddis kellimna mulej. F'dan iż-żmien li qed insumu li ma jkunx sawm bla sens, bla skop. Anzi tolbok mulej issa stess biex daw kollha li jassoċjaw u identifikaw bħala familja, bħala home church tagħhom River of Love li jekk qed jaraw issa tisegwu issa jew qed jaraw iktar tard. Kellimhom mulej. Qabel ma jkun tard wisq. Għax inti ġej għal arusa taħraq għalik mulej, mhux li birdet minnek. Għamilna dik l-arusa tħeġġeġ. Noperaw fl-imħabba tiegħek lejk, lej xixin, noperaw mulej fordni li tonora lilek, fejn is-salta tiegħek tista' topera bla xkiel. Mulej Qaddis. Kellem l-Spiritu Santu kellem il-poplu tiegħek. Dawk li forsi preżenti mhux qegħdin hawnhekk bħalissa ma jixtiequ jkunu għaw għax qegħdin xogħol jew għax huma morda jew forsi lejla insertalhom li kellhom xi ħaġa oħra.
Mula jgħallimna l-importanza daw l-affarijiet. Jina u inti nuru, ħanidkom xi ħaġa oħra. Ħanida bl-Ingliż u bil-Malti. I demonstrate how much I really love God by the way I serve Him in faithfulness. Jina nuri bil-level ta' mħabba li jina vera għandi lejn Alla, bil-mod kif jina naqdi lill-Alla b'mod fidil. Ġimma wara ġimma. There have been many shooting stars. Where are they? U ħafna minnhom la belatom id-droga għal kemm hemm minnhom, la belaħħom is-sess għal kemm hemm minnhom, ħafna minnhom belaħħom las. Kristu ma baqax l-ewwel imħabba. Jina wara Kristu l-iktar inħobb hija familti. U hawnhekk fejn ħanejdilkom imitaw lili kif jiena nimita l-Kristu. Imma meta tiġi l-commitment jien għamilt mal-mulej u l-familja u l-arusa ta' Kristu, kemm il-darba kellkom tiġu qabel familti intom? Jiena qatta jinta mal-familja ġifieri u ma' walidi nħu pjaċi nara l-film su nilab u nqatta ħin mal-mara. Imma meta jiġi l-ħin li jiena għamilt commitment ma' Kristu, kontra qalbi kolli ngħidilhom it-tfal bye. Minn da ma kelli pjanat xejn li ngħid. L-ewwel Ġwanni 4, vers 17. Għax saħan sitra, it-tieni parti tal-vers, f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Għax saħan sitra, f'din id-dinja aħna sirna bħalu. Saħan sitra aħna f'din id-dinja sirna bħalu. Li kieku kelli namalga ma' l-iskrittura ma dak li qed ngħid, ma dak li nħoss l-Ispirtu tal-Alla imexxini biex ngħid bħalissa, Kristu kellu jabbanduna l-ġenna biex iwettaq il-pjan tal-Alla li huwa għalik u għalija. Kristu kellu jgħid le l-rikkezzi, l-kumditajiet, perfect praise tal-anġli biex jagħmel il-pjan tiegħu li huwa daħal għalih. Jisi meta jiena u inti nsiru ta' Kristu aħna żżewwiġna taf. Aħna minna żwieġ. Mhux kuntratt, żwieġ, għamilna żwieġ. Morru fl-ewwel Ġwanni 2, vers 6. Min jgħid li qiegħed jammar fih jeħtieġ li hu jgħix kif għex hu stess. Illum verament ispirata ġejja. Marru Ġwanni. Mhux l-ewwel issa, il-Vanġelu ta' Ġwanni. Halleluja. Il-Vanġelu ta' Ġwanni. Tiftakru Ġesu x'qal meta kien wasal fl-aħħar biex imur għas-salib? X'qallu lill-missier? Ġwanni 17. Grazie Spiritu Qaddis titkellem inti minn fommi. Vers 1.
Wara li qal dan Ġesu rafa' għajnejh lejn is-sema u qal Missier, waslet is-sija tiegħi. Għati glorja lil ibnek biex l-iben tiegħek jagħti glorja lilek. Biex ibnek l-iben jagħti glorja lilek. Bħalma int tajtu s-seta fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil dawk kollha li int fdajtlu. Din il-ħajja ta' dejjem li jagħti lilek li jarfu lilek Alla waħdek veru u lil Ġesu li int batt. Jien igglorifikajtek mela dawk kollha li jgħidu li huma ta' Kristu għandhom jgħixu bħal Kristu. Jien glorifikajtek kif? Fuq l-art billi tennejt ix-xogħol li tajtni nagħmel. Kif igglorifika lil Missier Ġesu u aħna rridu nkunu bħalu? Actually, sorry, aħna diġà bħalu. Kif? Billi dak li l-mulej sejjaħli biex nagħmel, jien inwettqu. Kif nista' jiena nġib glorja lil Alla l-Missier? Jekk min ma wettaqx dak li Kristu tani biex nagħmel. Tgħid li basa ma nafx irid minni tal-mulej. Tid ngħidilek f'kelma waħda? F'kelma waħda. Obdi. Tobdi taqra l-Bibja, tobdi titlob, tobdi tixxierek, tobdi taħfer, tobdi tikkontribwixxi, tobdi tgħin, tobdi li tgħin tibni s-saltna Alla. Tobdi, kollox jikjedi obbedjenza. X'meta jien qed nobdi lil Alla, qed inġiblu glorja u qed inkun bħal Kristu. Bħalma aħna wkoll bħalu f'din id-dinja. Bħalma hu aħna bħalu f'din id-dinja. Jiena u inti msejħin biex inġibilu glorja. U jiena nġiblu glorja lil mulej bħalma l-Ġesu ġab glorja lil Missier u jiena msejjaħ bħalu, mela jiena bħalu irrid nobdi. Bħalu irrid intemm inwettaq niffulfilja dak li Kristu tani biex nagħmel. Aħwa, fil-Knisja meta niġu issa għal-ġemgħa, hemm doni, hemm sejħiet, hemm qadijiet. And gifts, and ministries, and there is operations. Kulħadd mawx membru wieħed li m'għandux don, ministeru, jew xi tip ta' bil-Malti operazzjoni. Operation fil-ġemma. U għata inti qed tagħmel dan ix-xogħol, meta qed inwettaq xogħli, one inti tinġib il-Alla glorja. Two, qed nibni l-Knisja li hu mitalija. Ħafna minnkom titolbu mulej biex il-mulej jużakom b'affarijiet kbar. U believe it or not, u jixtieq li intom tiġu użati b'affarijiet kbar ħafna iktar milli taħsbu. U m'hemm bżonn tkun bil-pulptu. Imma l-biċċa xogħol għadi kemm hawn min qed ikun fidil f'affarijiet żgħar. Tkun fidil f'affarijiet żgħar. Kif jista' l-mulej jifdani f'affarijiet kbar meta jien m'iniex fidil f'affarijiet żgħar? Dik jaf il-Bibja ta' mhux qed ngħidha, il-Bibja jgħidlek. Il-kelma tgħidlek. Halleluja. Jien glorifikajtek fuq din l-art. Aħwa. Xi ħaġa powerful, per eżempju, tilkom fuq is-sawm il-ġimgħa l-oħra. Tiftakar is-sawm hija xi ħaġa li hawn min hawn Kristjani jgħidu lissa li aħna ngħixu fil-grazzja m'għandix għalfejn insum. Ġesu kien il-grazzja, l-epitomija tal-grazzja u sawm, però s-sawm huwa powerful biss fuq l-art. M'hemmx sawm fis-sema. M'hemm sawm fis-sema, is-sawm isir fuq l-art. Allura anke l-fatt li jiena nsum huwa parti milli jiena qed inġib glorja lil Alla.
Meta tinsum jgħat ngħid Alla, inti more iktar importanti minn dan l-spaghetti u minn din salsa bolognese u minn dan il-fenek u minn din il-qarnita u minn dan il-seafood. Amen, apposta namelek, biex namilkom istawma powerful. Mux ovvja. Meta jina ngħid le għal-ħelu, meta kolli għabtit xi biċċa cake, jew jinnaf xi biċċa log, għaw xi minnkom għadbaqalkom il-Christmas log u l-Christmas cake għax bdejtu s-sawm. U għandkom stragil. Mura teħed nis li mandom xiklu, li għat jistragiljaw. U mux tal-li tkun somt, tal-li tkun ent. Naqqas tentazzjoni. Meta jina tinsum, għed nejlu, le, il-bola iktar importanti. Le, din il-ħaxixa, memżon tpejjipa, tista' tikola. Għal dawk li kienu mqabdin bil-ħaxixa, il-mulej ħalik tikola ma mux pejjipa. Sum, u dak il-ħin ftakar grazzi mulej li jena, bissaw ma tinġib l-glorja. U għat nkun bħal Ġesu, għax Ġesu kol sam, jina u inti bħal Kristu, bħal ma u, ekka ħna u kol f'din id-dinja. U jibda sam xfie bda zek. Ġesu għamlu? Tajjeb. Mela jina bħal Ġesu fuq din id-dinja. Mela su. Għal dawk li forsi għet jismu dal-messagġi tijek li basa jina di ma samx ta' ibda mill-lejla. Bater ħanamel 15-14 ġurnata. Tista' tagħmel 21, tispiċċa warajna. Tista' tagħmel 40. Tista' tagħmel 30, masum. Ġesu sam u bħalma hu hekk kien fid-dinja mela jien insum. Halleluja. Jien glorifajajtek mulej fuq l-art. Ismawni ħaġa oħra din l-iskrittura. Ma tistax iġib glorja lill-Alla fis-sema. Is-sema, il-ġenna mimlija bil-glorja. M'għandu bżonn lilek biex iġibilu. Imma l-glorja li hemm fis-sema għandu bżonn lilek biex iġiba fuq l-art. U hija available. Allura meta jiena insum, nitlob, nobdi, naqdi, inwettaq dak li hu tagħni biex nagħmel fuq din l-art, jien qed nirrifletti l-glorja tas-sema biex inġibha fuq l-art. Alla m'għandu bżonn il-glorja tiegħek fis-sema. U fis-sema mhux ħatoqgħod tagħtihom mhux ħaġġiblu glorja għax issa wans li tkun hemmhekk inti tkun fil-glorja. Qed iġġiblu glorja lil inti bil-ħajja tiegħek fuq din l-art. Deċiżjonijiet li inti tagħmel. L-għażliet li inti tagħmel. Fid-dinja. Meta tkun fid-dinja, l-emil tiegħek, il-klim tiegħek jirrifletti il-Kristu. Meta jien tkun fix-xirka, fil-ġema, il-klim tiegħek, l-aġir tiegħek qed jirrifletti l-Kristu. Dak li qed tagħmel fix-xirka mal-arusa u dak li qed tagħmel mal-prostituta id-dinja qed iġib glorja lill-oħtok il-ħuk tibnihom lid-dinja tressaqhom lejn l-arus. Żewġ ministeri, kollha kemm inkom għandkom żewġ ministeri. U m'għandkom bżonn il-permess tiegħi biex nibgħatkom, tiġa ma jidejtu mibgħuta. Meta tiġu mibgħuta mbagħad bħala jekk hux djaknu jew elder jew ministeri oħra bħalma tgħid f'Efesin 11-12, għadd tal-Apostoli 6, tal-Apostoli 13, dak imbagħad ministeri oħrajn, imma fuq dak li titkellem illum m'għandek bżonn ordination. Dak li se tagħmlu kull imkien u dejjem. Ftakara meta tmur ix-xogħol, meta tkun wara d-desk, meta tkun fuq fil-karozza tas-suq, meta tkun inti mal-klijenti. Ftakar bħalissa jien qed nirrifletti l-Kristu. Għax id-dinja li l-Kristu għandha bżonn. Meta jien issa mal-xirka, mal-knisja, mal-aħwa, mal-familja, issa jien qed nirrifletti l-Kristu.
Żewġ ministeri. Bħal kull bniedem kważi. Kif? Għax kull wieħed minnkom għandkom xogħol sekulari tridu tagħmluhom għad-dinja bil-fors. U mbagħad għandkom ir-rwol mal-familja. Għandkom żewġ ruoli, għandek il-ħajja fid-dinja u għandek il-ħajja fil-familja. Fil-spiritualità l-istess. Għandna l-rwol u r-responsabilità fil-Knisja li aħna nirriflettu l-Kristu, ħalli nresqu n-nies lejh b'emilna biklimna bix-xhieda tagħna. Mbagħad fil-Knisja hemmhekk diġà huma ta' Kristu, messa jiena nkun bl-opri tiegħi, bil-qadi tiegħi jien ħansebbaħ il-Kristu. Ħanġiblu glorja, nagħmel il-Kristu jidher isbaħ. Il-ġisem ta' Kristu huwa anti. Amen aħwa. Halleluja. Bejna nitkellmu il-ġimgħa l-oħra fuq l-ewwel ħaġa li Alla l-Missier qal lil-liben. Luqa kapitlu 3, marru hemmhekk. Grazzi Ġesu. Ħana jkom żewġ skritturi u nitolbu. Jiena nifhem li intom xi wħud minnkom tagħmlu sagrifiċċji li tiġu l-erba' għax l-għada tidu tqumu kmieni. Però ftakkar li ħafna bħalkom qed jagħmlu sagrifiċċju. Il-pastor qed jagħmel sagrifiċċju. Jiena wkoll kmieni nieħu tfal tiegħi l-iskola. Imma da mhux biex inġelkom tħossukom bad jew ħażin jew ġas li dak huwa l-Kristjaneżmu. Kristu għamel sagrifiċċji. Kristu għamel sagrifiċċji. Alla japprezza dak li tagħmlu sagrifiċċju. Alla japprezza, Alla jarah. Alla jarah. Luqa 3:21. Kalla jrid il-weekend li ġej nkomplu nitkellmu fuq mor. Għaliex mor? Ejdlu ġo qalbek il-mulejlu, mulej, I want more. I want more, rrid iktar minnek spirtu qaddis. I want more. Kollha kemm aħna ħwa. Halleluja. Luqa 3 vers 21. 21. Luke, Giovanni. Ħanajdilkom żewġ punti fuq dan u nagħlqu fit-talb u nitolbu. Ġara wara li tammet il-poplu kollu, Ġesu tammet ukoll. U waqt li kien qiegħed jitlob ismewwiet infetħu u niżel l-Ispirtu Santu der fuqu fis-sura ta' ħamiema. Just a side note. Ma niżlet l-ebda ħamiema. X'ġifieri? Li gu dakinhar kien jeżisti il-helikopter qabel Luqa kien jgħid u niżel l-Ispirtu tagħna qisu niżel helikopter. Ġifieri fi xbijata in the likeness of. Ma għidlekx niżlet ħamiema. Issa seta jekk ried imma mhux hekk tfisser. X'aħna fil-films naħsbu li tiġi ġiet xi ħamiema fuqu. Għaddiven, issa, mhix xi sacrileġġ ta' imma just a side note. Okay. Anyway. U niżel l-Ispirtu Santu der fuq sura ta' ħamiema u mis-sema ġileħen jgħid inti ibni l-Aziz. Fik sibt il-għaxqa tiegħi. Ħanilkom aħwa. Ġesu lilek iħobbok meta? Meta jħobbok Ġesu? Dejja. Meta inti sirt iben Alla? Meta? Meta inti qdejtu?
Le, meta twilit miġdijt. Emmek inti sirta ben Alla, bint Alla l-ħaj. Ġifri qabel ma inti għamil ċejn, Alla ħabbek u sejjaħlek ibni Aziz. Issa, dal-balon għetilkom li il-moment li għal Alla mis-sama għal dan u ibni Aziz, faqqad gwerra. Mux l-ewel tentazzjoni, l-ewel sfida li x-xidan ġablu għallu, jekk inti verament li bint Alla mela għamelek. Xi darba jitkelmu ktar fuq għadik, imma isimaw issa. Isimaw waħwa. Liben Aziz. Morru Mark 10. Mark 10. Praise and worship team, would you please come? Mark 10. Gloria lilek Messir, gloria lilek Mulej. Thank you, Jesus. Verse 45, 45. Għaxek ukoll bin il-bnidem. Ek ukoll bin il-bnidem. Ek ukoll Ġesu. Dak li huwa liben Aziz tal-Alla, l-unika waħdini. Dak ukoll ma ġiex biex ikun moqdi. Imma ġi biex jaqdi. U biex jagħti ħajtu b'fidwa għal-kotra. Eżis aħwa. Liben tal-ħaj, kulħadd jgħidha warajja, bħalma Kristu hu. Kemm ngħiduha bħalma Kristu hu. Hekk jien fuq din id-dinja. Bħalma Kristu hu, hekk jien fuq id-dinja. Wan x'inhu? Liben tal-ħaj. X'għamel? Ġi biex jaqdi. Ġi biex jaqdi. Inti, qabel ma Alla għallek għaqdi, Alla l-ewwel għallek inti ibni Aziz, inti binti l-Aziz. Imma mbagħad once li jiena naf li jien ibnu, naqdih. U liben jaqdi. Isimgħuni. Kan nagħmel spunt. Ħafna drabi nintaqa' ma' knejjes ma' Kristjani jgħidu li I'm a servant of God. It's okay. Ma tgħidu l-ebda xi ħaġa ta' barra minn hawn. But actually, it's not completely correct. We are not servants of God. We are sons of God who serve. Aħna u li Alla li naqdu. Issa jekk jiena u inti bħal Kristu u hekk tgħid il-Bibja, jiena mhux qed nipprova nsir wilt Alla biex skont kemm naqdi. Imma x'jien u li Alla, jiena wilt Alla, x'jiena eben Alla l-ħaj. Jien naqdi. Do you understand? I serve out of who I am, not out of what I do. And ħaġa oħra, mbagħad xejdlek, u x'għamel ġi biex jifdi. Il-qagħdi tiegħi, my service redeems. I have called to do redemption. Jina ibnu, naqdi biex nifdi. Naqdi biex nifdi biex id-dinja salva. Naqdi il-Knisja biex il-Knisja tiġi glorifikata u tibrilla u tisbieħ. Għax meta jienet naqdi jekk qed nagħmel is-siġġijiet jew ngħid Welcome to River of Love nuħu bidej nagħmel bissima kelma ta' kuraġġ x'qed nagħmel lilek qed nifdik I'm helping you more. Ix-xogħol tagħna huwa feddi ta' fidwa, xogħol ta' fidwa. Mitluf is-salvaħ. Lis-salvat tikkonsagrah, tibnieh, tinkoraġġih. U għaxol ta' fidwa. Aħwa, ejja nkunu dik il-Knisja. Ma niskuża waħda għal xiex ma nkunu ix. Amen. Ħudu ħsieb xuxin. La tittolerawx l-għadu jaħdem bejnietna. Għax minn kollox jipprova. U jaf kemm din il-Knisja tagħmillu dannu.
taf. Intom tafu bajnejkom. Kemm nies jinħelsu mix-xitan, mid-droga, mill-pornografija. Kemm nies naraw ifiqu hawnhekk. Ix-xitan joboda din il-Knisja. It's okay, he is defeated and will continue to be defeated. But we are not ignorant of his devices. Ma ħanax ignoranti minn kif jaħdem. Amen? We must remain alert. Nibqaw alert. U nibqaw mixin fil-vittorja tagħna fi Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ejja nitolbu aħwa. Hallelujah. Jekk inti jgħataw illum u tgħidli pastor kelli bżonn nismaħħa din il-kelma onestament, olli din. Kelli bżonn tismaħħa din il-kelma. Grazzi Ġesu. Nemmen minn qalbi li honestly dan il-messaġġ ma preparajtux. Xejn, ma preparajt xejn minn dan. Ħlif li żewġ skritturi li kont memorizzajt li issa nitkellmu fuq. Ma biex intom taraw kemm l-Ispiritu Santu huwa ħaj, Kristu huwa ħaj. U qed ikellem il-poplu tiegħu, qed jimxi mal-poplu tiegħu. Tħallix spazju għall-offense. Tħalli spazju għall-mrar. Tħalli spazju għall-nuqqas ta' maħfra. Tħalli spazju għall-miscommunication. Ma Gordon ġemman xejjina ħankellmek straightforward. Dak mhux għax inobodok u daqqas għandi l-ebda ħsieb biex inkisrek. Imma inti ħadkun taf fejn inti miegħi. U hekk kunu ma' xulxin bimħabba fi Kristu. Sewwa bimħabba. Tuħu għalik xejn m'għandek għalfejn għalik, Ġesu ma kienx għalik mela kubħa Kristu. Sewwa, jiena m'għandix għalfejn għalik, jiena wara kollox aħna tnejxu l-kol għal-mulej, bil-qawwa tal-mulej, bil-grazzja tal-mulej. Idin hawnhekk biex inġibu glorja sew lill-Alla fid-dinja u sew il-glorja lill-Alla fil-Knisja. Amen. Hawn xi ħadd illejla jgħidli pastor, jiena llum nixtieq nagħti ħajti lil Kristu għall-ewwel darba. Nixtieq insalva, nixtieq li d-nubbiet ikunu verament maħfura u jkolli s-sigurtà li meta l-mulej sejjaħli jiena naf li ħankun miegħu żgur għax nubbieti maħfura u aċċettajtu f'ħajti bħala s-Siedu Salvatur tiegħi. Jekk dal-persuna inti u inti din għażla qatt m'għamilta f'ħajtek, jew minti żgur u tixtieq tkun żgur il-lejla, jimporta nitolbok qolli jdejk x'imkien fejn inti għaw xi ħadd jixtieq għall-ewwel darba jagħti ħajt il-Kristu qolli jdejk. Jekk inti llum għall-ewwel darba hawnhekk tixtieq tagħmel għażla għall-mulej tgħidlu jkun is-Siedu Salvatur tiegħek qolli jdejk. Halleluja. Ejja nidbaxxu rasna u ejja nitolbu. Għaw xi ħadd għandek bżonn fejqan. Għandek bżonn fejqan. Għaw xi ħadd infatti għandek il-muskolu ta' jdejk iweġġek. Xi ħadd weġġajt il-muskolu ta' jdejk. Min dak il-pawsa weġġajt il-muskolu ta' jdejk. Għaw xi ħadd għandu muskolu juġak f'idejk. Min inti sister? Taf li qed inħossu ġieħaw? Qed inħossu ġieħaw. Hawnhekk għandek l-istess tara. Praise God. Min iktar? Għaw xi ħadd ieħor? Għaw xi ħadd ieħor? Għaw xi ħadd qed jolli jdejh mhux qed narah? Wara arja? Okay. Mela, iva hemm wara, inti brother, għandek xi muskolu ġbit xi muskolu f'idejk? All right, praise God. Amen. Ħa nitolbu għalik. Kulħadd jitlob miegħi l-ewwel. Kulħadd jgħid warajja. Ħalli dawk li qegħdin live streaming mbagħad immorru fuq live streaming. Kulħadd jgħidha wara minn qalbek, jgħidlu Miss Qaddis. Niddikjara minn fommi u nemmen minn qalbi li Ġesu Kristu huwa ibnek għażiż li ġie fuq din id-dinja biex isalvani, jaħsilni mid-nubieti, d-nubieti jiġu maħfura u jiena niġi mimli bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li inti Ġesu mit-talija fuq is-salib u mat-tielet jum rġajt irxuxtajt u qawmt bil-qawmin, bil-qawwa tal-missier. Ġesu, inti s-sit tiegħi, inti s-salvatur tiegħi, inti l-mulej tiegħi. Illum, grazzi tal-li kellimtni bl-Ispirtu Qaddis tiegħek u bil-kelma tiegħek.
تعلمني تماتوراني وتيني بيش نكون دايم يوم ورا يوم نشبه اكتر الجسد كريستو يكون مفخر اسمك ملهي والدايم يكون مفخر. هللويا. دوك الزوج أخوة عندك